Il-ħadd filgħodu Project Green b'kollaborazzjoni ma' diversi jaqdiet mhux governattivi organizzat attività ta' trekking. Din il-mixja bdiet minn Burmarrad u r-rotta komplet lejn il-Bidnija, il-Mata Pussalini. Tul is-sena li għaddiet l-Aġenzija Project Green irriġenerat 9 widien li issa jistgħu jitgawdew fl-intir tagħhom il-familji f'pajjiżna. Tkellimna ma' Ivan Farrugia li huwa l-kap tal-operazzjonijiet ta' Project Green propju qabel ma bdiet din l-attività. Huwa spjegalna kif bix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni li saru, iż-żona se tkun tista' żomm ma' 38,000 metru kubu ta' ilma li jispiċċa fil-water table. Illum il-ġurnata ġejna biex intqajna hawnhekk biex nagħmlu mixja matul dawn il-widien, għaw diversi widien f'din l-akwati li se ssir il-mixja ġa fihom. L-iskop huwa li naraw il-widien kif qegħdin u kif ġew issa mogħtija lura lill-pubbliku notfa u mingħajr ġifieri l-iskart u l-siġar invażivi. Mal-mikrofonu ta' One News tkellem ukoll Ingram Bondin li huwa l-President tar-Ramblers Association. U aħna speċi ta' nippromuovu anke l-wirt naturali tal-pajjiż tagħna. U għalina daw l-interventi fejn jitnatfu l-widien, jitneħħew speċi invażivi, eċetera, eċetera, daw proġetti ta' rehabilitation huma importanti ħafna. Għax anke għad gawdija tal-pubbliku meta joħroġ jimxi fil-kampanja ma jarax post dingat, post mitluq u jiddejjaq u ma jmurx jimxi aktar. Imma anki iktar jinġibet u jmuru f'dak il-post pereżempju. Bernard Charns fisem Leisure Ventures tkellem għana dwar l-istat li kien jinsab fih il-wiet qabel ġie riġenerat. Niftaħar dan il-wiet kien naqra malandat, mxejnieħ diversi drabi qabel u naturalment ħanħdu gost li jkun hawn dawn il-xogħlijiet li jipproteġu l-ambjent. Tul is-sena 2023 l-Aġenzija Project Green wetqet diversi interventi f'widien differenti permezz ta' tneħħija ta' skart mormi, l-eliminazzjoni ta' speċi invażivi u tneħħija ta' sediment żejjed. Din is-sena Project Green se tagħmel interventi ambjentali f'7 widien oħra f'diversi lokalitajiet bħal Rabat, is-Siġġiewi, Ħażebbuċ u l-Baħrija.